L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji komplet issaħħaħ il-proċeduri tagħha kontra l-ħasil tal-flus bil-pubblikazzjoni tal-gwidi dwar persuni esposti politikament. Pass ieħor fl-isforzi tal-istess awtorità sabiex ittejjeb is-superviżjoni fuq il-ħasil ta' flus u tindirizza sfidi internazzjonali li ġejjin mill-ħasil ta' flus. Dawn qed isiru skont l-aqwa prattiċi u impenji internazzjonali ma' awtoritajiet internazzjonali u entitajiet ta' sorveljanza. L-MFSA qalet li tistenna li l-persuni u l-entitajiet liċenzjati minnha jonaraw l-obbligazzjoni li joħorġu mir-regoli tal-prevenzjoni tal-ħasil tal-flus u finanzjament tat-terrorizmu. Fost dawn il-ħtieġa li japplikaw metodu li jidentifika persuni esposti politikament u japplikaw il-miżuri msaħħa ta' verifika meta jkunu qed jitrattaw magħhom. Fi stqarrija intqal li fid-dawl li hemm riskju akbar attribwit ma' persuni esposti politikament, ir-regoli jitolbu li jkunu applikati miżuri msaħħa ta' verifika meta jingħatalhom servizz. Raba ta' persuni esposti politikament u persuni li huma magħrufa li għandhom rabtiet magħhom se jkunu soġġetti wkoll għall-istess miżuri ta' verifika. Ingħad li mhux il-persuni esposti politikament kollha jġorru l-istess livell ta' riskju u allura il-miżuri ta' verifika għandhom ikunu skont ir-riskju attribwit. L-istqarrija temmettejt li fost il-passi li jridu jittieħdu hemm li tinkiseb approvazzjoni maniġerjali qabel dawn jingħatalhom is-servizz waqt li jridu jittieħdu miżuri adekwati sabiex ikun stabbilit is-sors tal-ġid u l-fondi involuti u kif ukoll jitwettaq monitoraġġ kontinwu.